Gvern ġdid immexxi mill-Partit Nazzjonalista mhux biss se wieħed, iżda se jara li jinħoloq aktar xogħol ta' kwalità ħalli l-għawċi jkollu l-opportunità jibqa' jaħdem f'għawdu stess u pagi ġusti. Hekk iddikjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt l-intervista fil-Gżira ta' tliet għoljiet. Dan hekk kif qal li hu importanti li kulħadd iħoss li qed jikkompeti f'level playing field. Bħal pagi ġusti għall-għawċin ukoll għax minkejja li l-Partit Laburista wieħed xogħol tajjeb f'għawdex għall-għawċin illum qed naraw li fadal 3,500 għawċi li jaħdmu f'Malta. Gvern Nazzjonalista mexxi minni mhux sejwiet, sejwetta din mhux ħolma imma bżonn li għandhom bżonn issaħsaħ għawċin illi verament ikollhom l-opportunitajiet f'għawdex. Barra minn hekk il-Partit Nazzjonalista jrid jaraw ukoll f'din il-gżira jsir ħabb edukattiv li bih anke studenti barranin ikollhom spazju fejn jistudjaw. Bernard Grech qal li din il-gżira għandha xi ħaġa speċjali għal kulħadd b'mod differenti, min għas-serħan il-moħħ, min għall-kunċett qawwi ta' komunità, iżda fuq kollox għall-ġmiel uniku li għandha. Dwar l-isfidi li żgħażagħ għawċin ikollhom biex jinżlu jistudjaw f'Malta, il-kap tal-Partit Nazzjonalista staqsa x'qed iżomm li l-istituzzjonijiet edukattivi biex jagħmlu ħabb f'għawdex. Hawn u qal li l-Partit Nazzjonalista se jara li din il-proposta tidħol fis-seħħ. X'inhu jżomm lill-MCAST, lill-ITS, lill-Università, illi propju tara li jkun jista' jkun hemm xi lezzjonijiet f'għawdex. U dak aħna l-Labor jidher li m'għandux interess jagħmilha, aħna nagħmluh. Li nagħtu l-opportunità u naraw li dawn l-istituzzjonijiet ikollhom biżejjed allura anke finanzi biex jagħmlu propju hub ġewwa għawdex fejn ikunu jistgħu allura l-istudenti għawċin imorru għal xi lezzjonijiet ġewwa għawdex stess. Minnaħa l-oħra l-ħaddiema għawċin ukoll għandu jkollhom il-possibilità li kemm jista' jkun dawn ikollhom l-opportunità li jaħdmu mqari jumejn fil-ġimgħa minn għawdex stess. Bernard Grech fakkar ukoll kif Gvern Nazzjonalista wara l-ieħor dejjem ħadem brisq l-aċċessibilità għal għawdex. Issa anke dwar l-aċċessibilità permanenti, il-Partit Nazzjonalista dejjem kien favur dan. U għalhekk li jridu jsiru studji aġġornati partikolarment dwar l-impatt ekonomiku, ambientali u soċjali b'konsultazzjoni mal-poplu kollu. Imbagħad la darba sir ir-riċerka u l-konsultazzjoni għandu jkun il-poplu li jiddeċiedi b'referendum xi jkun il-pass li jmiss. Dwar l-iżvilupp, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li fil-waqt li wieħed ma jistax ikun kontra l-iżvilupp għandu jara li dan isir b'mod sostenibli u mhux b'mod li jkisser l-estetika unika tal-gżira. U għalhekk li l-ewwel għandna naraw xi rridu bħal li għawdex jibqa' speċjali u għalhekk nibżgħu għalih. Bernard Grech qal li priorità wkoll għall-gvern ġdid imexxi minnu se jkun li jinstabu l-modi kollha meħtieġa biex l-isptar ta' għawdex jerġa' jsir tal-għawċin għax ma jistax ikun l-sitwazzjoni tibqa' kif inhi. Fost l-oħrajn qal li għandu jinbena sptar ġdid ta' 450 sodda li jitgawda primarjament mill-għawċin għax taħt gvern Laburista minflok ma nbena sptar ġdid l-uniku sptar li hemm spiċċa f'idejn il-barranin. Però żgur li ma jistax ikun inħallu sitwazzjoni kif inhi llum. Ma rridu wkoll naraw li jinbena l-isptar ġdid għawdex li ilu ħolma kellu jitlesta dan sa senta ilu jew senta jew nofs ilu għadu laqqas biżbeda. Allura aħna rridu naraw u se nkun qegħdin naraw li nibnu sptar ġdid ta' 450 sodda ħalli jkun ista' iktar jista' jinqeda ħjar l-għawċi. U dwar it-turizmu f'għawdex, anke fid-dawl tal-isfidi li din il-gżira wkoll iffaċċjat kawża tal-pandemija tal-COVID-19, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li sfortunatament dan is-settur seta' jkun mejjun minn niċeġ ekonomiċi ġodda li l-Gvern suppost kellu introduċi snin ilu. Dan billi fost l-oħrajn naraw li jkun hemm aktar postijiet li jiġbdu aktar turisti Maltin u barranin.